Wara li f'April li għadda twaqqaf il-Cancer Research Innovation Hub f'Malta, 4 proġetti innovattivi nataw fondi għal riċerka tagħhom dwar il-kanċer. Iċ-Chairman tal-Hub, il-Professur Christian Sherry, għalli dan il-proġett hu xhieda ta' kollaborazzjoni u tmexxija bil-għan li Malta tibqa' fuq quddiem tar-riċerka fil-kanċer. Hija hub fejn sa tilqa' fiha numru ta' nies ġej minn oqsma differenti għall-akkademja, il-privat, il-patients group, stakeholders kollha. Sissa minn April law, ovvjament, riġna dawn il-calls li kien hemm 1.2 million euros bħala calls u tieħdu 4. Qed naħdmu wkoll biex il-hub tkun ukoll il-Mission Hub Maltija, kull pajjiż Ewropew ikollu Cancer Mission Hub. Tkellimna ma' waħda mill-kumpaniji li hi beneficjarja tal-Fond ta' Riċerka dwar il-Kanċer fuq il-mod li beħsiba tuża dawn il-fondi. Aħna nindirizzaw riċerka tagħna lejn it-terapija tal-kanser avanzaw biex niskopru il-korrelazzjoni bejn il-mikrobiota, il-mikrobi li jgħixu ġol imsarir kif jistgħu jgħinu it-terapija tal-kanser. Fit-tieni edizzjoni tal-Expo dwar riċerka u innovazzjoni mtella minn Xjenza Malta f'Esplora, is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi Tanti qal li dan l-avveniment mhux biss jagħti viżibilità lil proġetti appoġġjati minn Xjenza Malta, imma juri l-impenn tal-Gvern li jippromovi ambjent li jossi l-kreattività fuq kull livell. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li l-Expo turi riżultati konkreti tal-investimenti f'dan il-qasam permezz ta' soluzzjonijiet avvanzati. L-Expo tinkludi preżentazzjonijiet dettaljati dwar il-proċessi ta' riċerka u esebizzjonijiet ta' proġetti, waqt li tipprovdi pjattaforma li permezz tagħha riċerkaturi jippreżentaw xogħolhom lil komunità wiesa ta' riċerka.